Fil-qorti kellu jkompli jinstema' l-appell dwar il-kawża marbut mal-inkjesta Igrand fejn il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qed jitlob li jittellaw 3 ministri biex jiġdu, madankollu il-kawża ġiet mill-ġdid differita. Sfortunatament, għax imbagħad fid-29 ta' Lulju jingħata provvediment dwar it-talba tagħna li jiġu preżentati dokumenti relatati ma' 3 ministri li kellhom informazzjoni minn dak li huwa r-report li qed nitolbu li kollu l-Oppożizzjoni l-kopja tagħha. Dakinhar probabbilment kull ma ħajkun hemm huwa l-provvediment, ġifieri anke jekk ilqa' din it-talba l-qorti, mbagħad ħanerġgħu niġu wara s-sajf. Ġifieri għal darb'oħra ħanitilfu xhur prezzjużi fejn l-Oppożizzjoni ħatkun il-tima mill-informazzjoni li l-Gvern qed juża b'mod attiv f'kemm dak li huwa l-messaġġ politiku li rid iwassal, kemm dik li hija d-difiża fil-qrati Maltin u allura f'pajjiżna d-demokrazija għal darb'oħra tibqa' titnaqqar u l-iżbilanċ tal-poter jibqa' jiżdied. Hija tal-mistħija u hija xi ħaġa li l-Oppożizzjoni mhux se tibqa' sikta dwarha. Adrian Delija sostna li issa se jingħata provvediment dwar it-talba tal-Oppożizzjoni li jiġu ppreżentati dokumenti relatati ma' 3 ministri li kellhom informazzjoni li kienet tinsab fl-inkjesta Igrand. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li minħabba dan din il-kawża se tittawwal għal wara s-sajf u għalhekk dan huwa każ ieħor fejn id-demokrazija f'Malta qed tibqa' titnaqqar u mill-ġdid intilfu xhur prezzjużi mill-poplu ikollu l-fatti kollha f'idu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jiġġieled dan il-każ fil-qorti biex jingħata aċċess għar rapport sħiħ tal-inkjesta Igrand bħalma għandhom il-Prim Ministru u esponenti oħra tal-Partit Laburista u għalhekk l-avukati ta' Adrian Delija qed jinsistu li għandu jkun magħruf x'jafu u ma jafux il-Ministri fuq ir-rapport, rapport li mhux suppost qiegħed għandhom. L-Avukat Ġenerali qed jopponi kull talba li qed issir min-naħa ta' Adrian Delija biex il-poplu wkoll ikun jaf x'fih ir-rapport intjer tal-inkjesta Igrand. L-Avukat Ġenerali jinsisti li dan il-proċess m'għandux għalfejn ikun wieħed maġġel. L-appell qed jinstema' quddiem il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi.